Is-siġġu mhux permanenti li Malta se jkollha fil-Kunsill tas-Sigurtà tan-Nazzjonijiet Uniti fis-sentejn li ġejjin se tkun opportunità biex Malta tkompli issaħħaħ ir-relazzjoni diplomatiċi ma' pajjiżi kruċjali fix-xena internazzjonali bħall-Istati Uniti u ċ-Ċina. Għal dan il-Ministru għall-Affarijiet Barranin u Ewropej u l-Kummerċ Ian Burge waqt id-diskussjoni parlamentari dwar l-estimi finanzjari tal-istess Ministeru. Se tina wkoll l-opportunità naħdmu ma' pajjiżi illi huma kruċjali fix-xena internazzjonali, imma forsi ma niltaqgħux magħhom kull xahar ġewwa Brussell. Fost l-oħrajn is-sigurtà u allura l-ħidma ma' pajjiżi bħall-Istati Uniti. Huwa qal li waħda mill-prijoritajiet ta' Malta f'dan l-irwol se jkun it-tibdil fil-klima u semma l-inizjattiva Island for Islands li semmiet mill-Prim Ministru Robert Abela fid-diskors tiegħu fil-laqgħa għolja tal-COP27 fl-Eġittu. Permezz din l-inizjattiva Malta qed tinżejjer żgħar oħra madwar id-dinja biex jiġġieldu dan il-fenomenu. Meta tkellem ukoll dwar il-gwerra fil-lvant tal-Ewropa, il-Ministru Burge semma n-newtralità ta' Malta u qal il-politika barranija ta' pajjiżna taraf x'inhu it-tajjeb filwaqt li tikkundanna dak li huwa ħażin. Minnaħa tiegħu id-Deputat Edward Zammit Lewis tkellem dwar ir-reputazzjoni ta' Malta f'organi bħan-Nazzjonijiet Uniti. Irrid ngħid illi noqogħdu ngħidu illi għandna kriżi kbira ta' reputazzjoni, kellna vot fil-ġnus Magħquda ġibni iktar minn 97% appoġġ. Jiġifieri din il-kriżi onestament jew kienet f'moħħ il-kelliema jew jixtiequ jgħidu li hawn kriżi. Fuq l-istess frekwenza, id-Deputat Glenn Bedingfield innota li Malta għandha isem tajjeb madwar id-dinja iżda hemm min jipprova itappan ir-reputazzjoni ta' pajjiżna. Dawn huma politiċi Ewropej li għodu jikkundannaw il-pajjiżna li qed jaraw jippruvaw ifittxu il-farka fajnejn ħaddieħor. Waqas jaraw it-travu illi għandhom fajnejhom. Id-Deputat Randolph De Battista qal li fil-gwerra fl-Ukrajna pajjiżna għen bajnuna umanitarja lill-Ukreni u anke adotta is-sanzjonijiet bħala parti mill-Unjoni Ewropea. Għaliex Sur President, neutrali jew le, dak li hu ħażin irridu ngħidu li hu ħażin. Dak li qed nagħmlu tajjeb bħala pajjiż irridu nippromovuh barra minn pajjiżna. Id-Deputat Naomi Kakija qalet li pajjiżna għandu jibqa' pont ta' paċi anke minħabba n-newtralità tiegħu u r-rispett li jgawdi. Din l-istrateġija rridu nibqgħu nużawha bl-aħjar mod possibbli u filwaqt li rridu nkomplu nissalvagwardjaw il-pożizzjoni newtrali ta' pajjiżna, dik l-istess newtralità ser tgħinna biex inkomplu immexxu l-qudiem uħud mill-prinċipji li huma l-iktar għal qalbna bħala pajjiż.